tkompli tisħon il-qija dwar il-proġett Central Link, dan kif aktar u aktar għaqdiet u individwi qed joħorġu jikkritikawh u l-midja soċjali qed tkun ibbombardjata b'posts u kummenti dwar dan il-proġett. Proġett li qed iħasseb lil bosta minħabba l-impatt negattiv immens li mistenni jħalli. Il-Ministru Ian Borg baqa' jwebbes rasu b'dan il-proġett u minkejja l-ħafna stqarrijiet fejn qal li saru konsultazzjonijiet ma' kulħadd u li l-Kunsill u residenti ta' Ħattart iriduh isir, is-Sindku ta' Ħattart innifsu Stefan Cordina stqar li hu qatt ma ġie konsultat dwar dan u li ma jistax jifhem kif il-Ministru jista' jgħid li residenti ta' Ħattart huma favur il-proġett meta hu lanqas bħala residenti qatt ma ġie konsultat. Il-proġett li se jiswa 55 miljun euro se jara l-bini ta' netwerk ta' toroq li se jgħaddu minn ġo nofs art verġni madwar 50,000 metru kwadru u se jtajjar 550 siġra, inkluż is-siġar ikoniċi f'Ħattart. Intant ir-rabja tan-nies dwar dan il-proġett qiegħda kull ma jmur tikber u għaqdiet volontarji intensifikaw il-ħidma tagħhom biex jopponuh bis-saħħa kollha. Fil-fatt grupp ta' 14 laqda ambjentali li kienu qed jiġbru l-flus biex jiftħu kawża lill-Gvern ħabbru li f'24 siegħa irnexxilhom jiġbru l-20,000 euro li kien hemm bżonn biex iresqu l-każ tagħhom quddiem il-qorti. Il-fatt li din is-somma nġabret f'inqas minn 24 siegħa hi minna nnifisha xhieda tas-sentiment popolari kontra dan il-proġett, b'laqdiet mhux governattivi involuti jiddikjaraw li dan hu rekord. Barra minn hekk inizjattiva ta' tfajla mostija mistennija tlaqqa mijiet jekk mhux eluf ta' persuni lil ħadd se jiltaqgħu fil-post fejn mistennija jitqaċċtu mijiet ta' siġar sabiex b'mod simboliku jindrabtu ma' dawn is-siġar b'sinjal ta' protesta qawwija kontra dan l-isfreġġju li se jseħħ fuq l-ambjent f'pajjiżna. Il-proġett mhux qed jiġi kritikat għall-għana ħari tiegħu jiġifieri sabiex jittaffa traffiku fiż-żona, iżda għal mod kif se jsir, għal erda ambjentali u għal mod kif il-Gvern injora u warrab għal kollox proposti alternattivi konkreti b'impatt ferm anqas minn dak li ddeċida fuqu il-Gvern.